Father Peter Seracino Nglott, bniedem ta' intelligenza kbira, bniedem miftuħa d-dinja, missier id-Demokristjanità f'Malta. Dawn kienu ftit mill-kummenti ta' persuni li matul ħajjithom ħadmu jew kienu qrib ta' Father Peter. Il-Professur Salvino Busuttil ilu jaf lil Father Peter għal iktar minn 70 sena. Ħadem miegħu fiż-żgħażagħ ħaddiem Ansara fl-Università u saħansitra fil-UNESCO fejn kien vjaġġa miegħu fuq konferenzi. Xarija mhux biss kien bniedem ta' intelligenza eċċezzjonali ma' wkoll ta' qalb stupenda, bniedem miftuħ għad-dinja ma mhuwiex tad-dinja fil-waqt li kien ukoll mexxej spiritwali għalija importanti ferm. Bniedem b'aspett uman kbir ħafna. Hekk tiddiskrivih Isabel Gatt, lecturer ta' drama, l-arti u l-mużika fl-Università ta' Malta li ilha taf lil Father Peter sa minn tfulita. Persuna li jemmen fin-nies u jaqqat in-nies biex ikun jistgħu jagħmlu ċertu proġetti jara min jista' jaħdem ma' min. Li tani ħafna, persuna li tani ħafna bidilli ħajti. Naħseb li żjed persuna f'ħajti li influenzani, definitivament. John Camilleri ilu jaf lil Father Peter minn Żożitu u ħadem miegħu f'diversi oqsma fosthom fit-tfassil tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Fi kliemu Father Peter huwa missier id-Demokristjanità f'Malta. Naħseb li Father Peter kien prattikament il-missier tal-ħsieb Demokristjan f'Malta. Il-rnexxielu wkoll jaqqad il-ħsieb politiku nazzjonalista antik mal-ħsieb Demokristjan illi kien qed jiġri f'dak l-istess żminijiet tal-Partit Nazzjonalista. Ma prattikament kważi ma konniex nafu biżżejjed. U ħadna wkoll il-kummenti ta' Lewis Gallia li ilu jaf lil Father Peter għal 50 sena minn meta kien student fl-Università. Lewis Gallia ddeskriva l-mewt tiegħu bħala telfa kbira. Fil-fema tiegħi Father Peter huwa l-ewwel telfa personali, it-tieni telfa għas-soċjetà Maltija, it-tielet telfa għall-Knisja Maltija, ir-raba' telfa għall-umanità. Il-funeral ta' Father Peter se jsir nhar il-ġimgħa fis-2:15 wara nofsinhar fil-Knisja ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta.